Il-Partit Laburista qed jibqa' jgħid li ma kienx hemm imqar persuna waħda li daħlet taħdem mal-gvern fi żmien l-elezzjoni ġenerali illi għaddiet. Dan hekk kif issa anke l-Ministru Owen Bonnici ddikjara illi fi 33 jum ta' kampanja elettorali ma daħletx imqar persuna waħda taħdem mal-gvern. Waqt il-kampanja elettorali, jekk għandkom l-impressjoni li aħna l-Ministri sajna ningaġġaw in-nies waqt il-kampanja elettorali. Ma tistax le. Din id-dikjarazzjoni hija simili għal dak li kien stqar il-ġimgħa li għaddiet il-Ministru Glenn Bedingfield fuq TVM fejn qal illi fix-xahar tal-elezzjoni ma daħal ħadd jaħdem mal-gvern. Ma daħal kieku konna nużawa, kieku konna nużawa. Dikjarazzjonijiet li qed iqajmu diskussjoni u anke kritika fost in-nies, hekk kif sorsi li tkellmu ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet kienu ndikaw li numru ta' persuni ingħataw xogħol fi żmien l-elezzjoni ġenerali b'manuvri u permessi li baqgħu għaddejjin sal-aħħar ġurnata.